Dawn huma it-tliet sistemi garantiti biex mill-ikel ikollna garanzija ta' fat loss. Qabel xejn jiena Matteus Grasso, coach u xjentist tal-exercise minn New Better Life, u dawn it-tlieta huma management ta' ħin, management ta' kwalità tal-ikel u management ta' kwantità tal-ikel. Ħandurhom wieħed u ħanitolbok tagħmel like u share tal-video jekk titgħallem xi ħaġa biex anka min jarhom tajjeb il-Facebook friends tiegħek jitalmu xi ħaġa huma wkoll. Nirringrazzjak bil-qudiem. Mela l-ewwel net il-management tal-ħin. Jien nista' nażel illi ngħid pereżempju mit-8 ta' filgħaxija il-qudiem sa ma niġi biex norqod kċina magħluqa. Il-fatt li jiena għażilt illi dak il-ħin ma nikolx aktar jew inkella ma nikkunx ma' xorb illi fihom il-kaloriji aktar, mela jiena frankajt kaloriji illi normalment ma jkollix bżonnhom. U għaliex qed ngħid hekk, għax normalment ħafna minna wara ċertu ħin tal-ġurnata kilna li kellna niklu, imbagħad jekk pereżempju qegħdin qudiem it-television u għandna dik il-leblieba dawk il-cravings, nafu li dak mhux ġuħ, nafu li dak mhux bżonn, dak huwa żejjed. Mela hemm tendenza kbira illi dawk il-ħinijiet pereżempju niklu ikel żejjed illi m'għandniex bżonnu, illi imma però jekk ikun smajnieh ħajżidilna ovvjament mal-problema ta' xaħam żejjed jekk għandna problema ta' xaħam żejjed. Apparti minn hekk, hemm min anka jgħinu ħafna kif nagħmel jiena l-ewwel wieħed illi nażel anka management ta' ħin fiex kien nibda niekol. Mela jiena tip ta' persuna illi filgħodu ikolli ħafna affarijiet għaddejjin, insomma. U l-inqas ħaġa li jkolli moħħ hija li niekol bil-kwiet. Għax affarijiet għaddejjin, emails, mobile doq, whatever. Allura jiena nażel illi l-ewwel li niekol ikun fil-ħin li jiena nkun għażilt illi se nkun fil-kwiet. Mela pereżempju jiena bejn nofsinhar u s-satej ma ndaħħalx appuntamenti, ma nħux telefonati, eccetera, għax naf li dak il-ħin ħanieqaf niekol, ħanieħu break, ħanoqgħod naqra l-kwiet għax ikolli bżonn imbagħad l-enerġija għat-tieni parti tal-ġurnata mis-satej sa xi 7-8 ta' filgħaxija. U allura għax jiena dak il-ħin inkun waqaft biex niekol għall-lunch pereżempju, apparti li ħadd gost iktar bl-ikel għax għandi l-mobile silent, qed nifoka fuq li qed niekol, qed nirrilassa, ġismi wkoll għax iffukat fuq dak l-ikel ħajħoss li kil biżżejjed aktar milli kieku dak l-istess ikel kiltu waqt li pereżempju qed nagħmel mit-telf ħaġa oħra. Għax żball komuni ieħor huwa illi nieklu waqt li qed nagħmlu affarijiet oħrajn. Għax il-ġisem idum iktar ma jirreġistra bil-messaġġ li jirċievi mill-moħħ illi kiel biżżejjed. Allura inti kparir li anka l-ewwel ikla tiegħek jew inkella l-ewwel snack ara inti x'tippreferi li tagħmel ikun anka f'ħin illi inti tista' tkun għall-kwiet. Mhux bil-fors ikun f'nofsinhar kif qed insemmi f'dan l-eżempju, jistgħu jkun tista' filgħodu, l-10 ta' filgħodu ara inti, imma inti kparir illi nkun għall-kwiet. Permettili sekonda, ejja ħannaħilek naqra ċinga ċess, għax il-ħabib tiegħi tela jiġri biċ-ċinga b'kollox, imma lajn nitgerbu fiha. All right, grazzi. Mela dak il-management tal-ħin. It-tieni wieħed huwa il-management tal-kwalità tal-ikel. Mela jekk jiena għal-mod tal-kelma ħanibda nażel ikel u mhux ieħor, din iktar ħaġa ovvja u iktar ħaġa li nafuha. Mela l-mod tal-kelma, jien għandi l-għażla bejn chicken breast u chicken nuggets li mal-aħjar il-kol nafu. U dan mhux sempliċiment għaliex iċ-chicken nuggets huma ħafna iktar proċessati għax fihom ħafna iktar affarijiet miżjudin magħhom eċetera. Imma anka jsibu illi meta pereżempju qed nażel chicken breast flok chicken nuggets, għax dik iċ-chicken breast normalment fiha aktar protein miċ-chicken nuggets, għax dan ngħiduha kif inhi. Ħafna minnu ma jkunx chicken fiċ-chicken nuggets, sajjeb ikun hemm ħafna affarijiet miżjudin eċetera biex inġib eżempju wieħed. Iċ-chicken breast għax fiha aktar proteini miċ-chicken nuggets ħadd imlini aktar ukoll. Jiġifieri anka kieku fihom l-istess kaloriji, illi diffiċli, għax il-chicken nuggets min jaf kemm ikollhom anka żejt miżjud, imma anka kieku fihom l-istess kaloriji, il-proteini ħajjimlewni iktar, mela jiena għandi inqas ċans illi jkolli aptit inkompli niekol. Mela il-kwalità tal-ikel li nażel sorsi kemm jista' jkun naturali ħafna drabi, dejjem aħjar minn affarijiet aktar artifiċjali. U mbagħad hemm anka il-qofol ta' kollox nażżar ta' ngħidlek il-management tal-kwantità tal-ikel. Mhux għax niekol healthy jien nista' niekol kemm Alla ħalaq ħanuża espressjoni hekk. Jew inkella hawn min jgħidlek pereżempju jiena wara li nagħmel 16-il siegħa fasting, niekol li jiġi quddiem imbagħad hemmhekk ħankunu nellaħna kollox. Għas sempliċi raġuni illi il-kwantità ta' kemm niekol fil-ġurnata, jekk jiena beħsiebni nitlef ix-xaħam, tkun anqas minn kemm naħraq. Tgħidlu kif ħansibhom dawn in-numri.
Għal daw it-tip ta' kalkoli hemm nutritionists u dietitian kwalifikati kif nikkolaboraw magħha aħna ta' New Better Life illi jsibu illi meta hemm min jippjanalna, jikkalkulalna u anka qiegħed isegwina fuq li qed nagħmlu, ġifieri tkun persuna nistgħu nibatula l-mistoqsijiet jitweġibna lura, forsi anka niftiehmu kif nagħmlu aħna pereżempju xi one-to-one video call jew inkella xi voice call by appointment biex dak li jkun ikun qiegħed isegwina fuq li qed nagħmlu. Hemm ħafna iktar ċans li nkomplu nżommu għatul ta' żmien. Għax wara kollox il-qofol huwa dan. Illi jiena minn daw it-tliet tipi ta' management illi qed insemmu, nażel waħda jew aktar illi jiena komdu jew komda bihom. Għax l-importanti li bqa' nżomm għat-tul ta' żmien. Mela apparti l-importanti ħafna li tini r-riżultati, dawk ir-riżultati importanti nkompli ntejjeb fuqhom. X'jiswa illi pereżempju nagħmel progress għal ġimgħatej u tant inkun ħassejtni li batejt għax kont qed niekol mill-inqas ikel pereżempju, għax kont qed imbagħti ħafna l-ġuħ, għax kont bla saħħa illi mbagħad wara dawk il-ġimgħatejn nolli kollox. Mela aħna rridu xi ħaġa sostenibbli, hija maratona u mhux sprint biex inkomplu anke ntejbu fuq ir-riżultati u nkomplu nżommuhom. Ma semmejniex naturalment illum l-exercise, però kemm il-darba smajtuni ngħid kemm l-exercise huwa fundamentali u m'għandix għalfejn ngħidha jien. Tajjeb ngħidilkom xi ħaġa li forsi ma tantx insemmuha. Illi l-exercise waħdu huwa wieħed mill-ftit jekk mhux l-uniku metodu illi biha ħana anka jekk ma nitilfux il-weight, mela anka min pereżempju jiekol aktar milli jaħraq, mela ma jitlifx il-weight għax ma jkunx qiegħed juża wieħed minn daw it-tlet management tools li qed insemmu llum. Xorta il-benefiċċji enormi anka għas-saħħa illi nġibu mill-exercise anka jekk ma nkunux qed inneħħu l-weight huwa stupidu kważi illi aħna ma nagħmlux exercise. Tant huwa xi ħaġa ovvja li rridu nagħmluha, tant hija xi ħaġa essenzjali u tant hija xi ħaġa ta' għajnuna illi vera tkun ħasra għal xejn illi aħna ma nagħmlux l-exercise. U again, importanti li nsibu exercise li nieħdu gost nagħmlu. Mela pereżempju aħna New Better Life għandna sistema fej apposta inlaqqgħu in-nies flimkien. Mela pereżempju, inti ħatiġi għall-exercise sessions u ħatara nies li huma simili tiegħek fejn għandhom daw targets bħal li jridu jneħħu x-xaħam, li jridu jżidu toning, illi jixtiequ jnaqsu mill-istress, illi jorqdu aħjar u jqumu aħjar, li jiġuhom aħjar il-ħwejjeġ, biċċiet minnhom jieħdu mediċini u anke għandhom kundizzjonijiet mediċi u mhux ftit huma dawn in-nies naturalment. Apparti minn hekk ħafna minn dawn in-nies jinkwitaw illi jekk ma jagħmlux xi ħaġa fuqha, iktar ħajkollhom problema ta' ħwejjeġ, iktar ħajkollhom problema ta' mediċini, iktar ħajaqtaw nifisom, inqas qed jagħtu eżempju tajjeb lit-tfal u forsi lit-tfal ta' tfal, iktar ħajkollhom problemi anke ta' konfidenza fihom infushom, eċetera. Waqt illi ħafna nies jirrealizzaw ukoll illi meta ħajibdew jagħmlu l-progress, anke qabel ma dan jibda jidher, mill-ewwel ħanibdew inħossuna aħjar. Ħajkolli iktar enerġija, aktar nifs, ħanorqod aħjar, ħanqum aħjar, ħanħossni qed inżomm kelmti miegħi nnifsi, mill-anke l-konfidenza fija nnifsi għax kapaċi nżomm kelmti ħadd iżdied. U dal-benefiċċji kollha għax kif jgħidu bl-Ingliż u kif inħobbu nsemmu ħafna drabi birds of a feather flock together. Kif ngħidu bil-Malti fejn hemm laqda hemm is-saħħa. U allura ħajkun hemm anke coaches kwalifikati Maltin illi mhux biss ħajdulna dakinhar x'se nagħmlu u kif nagħmluhom, imma anke ħajkun qegħdin iduru magħna biex raw l-exercise qed nagħmluhom tajjeb biex inġibu l-aħjar riżultati f'qasir żmien waqt illi kemm jista' jkun nevitaw l-injuries u l-uġieħ. Mhux hekk għax naqraq tuħ tal-aħam kważi ħafna nies jieħdu gost bih għax jindunaw li jirsistew. Mhux għax bil-forsi kollok tuħ tal-aħam wara kull session ta' tifhimniex ħażin. Imma mhux dak it-tip ta' uġieħ li qed insemmu. L-uġieħ ovvjament ta' injuries u uġieħ ieħor illi ħadd ma jieħu gost bih. U allura dak huwa xogħol il-coaches illi apparti li jaraw il-kwalità u l-kwantità tal-exercises li qed isiru illi jimmotivawna biex noħorġu l-aħjar tagħna biex f'dik in-nofsija kollox, għax ma nafx qedlekx, nofsija biss din tkun fl-ambjent ta' air conditioning, fannijiet, air purifiers biex anke ntejbu l-kwalità tal-arja u anke fl-atmosfera fejn ikollok il-mużika għaddejja biex timmotivak. Nagħmlu din l-esperjenza letteralment ta' nofsija kollox. Daw is-sessions hemm 25 session fil-ġimgħa. Illi jekk isib imqar darbtejn, idealment 3 fil-ġimgħa, diġà nkunu bdejna vera tajjeb, hemm min jiġi aktar minn 3 darbit fil-ġimgħa, però dik hija l-għażla dak li jkun. Għax again, l-importanti mhux nagħmel l-exercise kuljum,
Imma dak l-exercise qed nieħu gost nagħmlu u l-insib metodu sistema illi bih nibqa' nżommu għat-tul ta' żmien. Mela aħjar ngħid ħa nagħmel 3 darbit fil-ġimgħa u nżomm għat-tul ta' żmien milli ngħid ħa niġi kuljum imma wara ġimgħatej nkun diġà tbażwalt. Tajjeb mela dik importanti. Issa wara kollox però dan ma jgħodx għal kulħadd bħal ħafna affarijiet imma affarijiet li ovvjament ma jgħoddux għal dak li jkun, eċetera. Allura jekk inti taħseb illi nistgħu ngħinuk, kemm tidħol fuq www.ambl.mt/questions. Issa anke niktibilkom hawnhekk. Ħalli number 1 insru nafuk. Jekk naraw li nistgħu ngħinuk bil-qalb kollha naraw li mażlit l-aħjar għalik u niddiskutu miegħek u tażel xi ħaġa inti, jekk le nirreferuk għand xi ħadd jew x'imkien ieħor. Jiena Matteus Grasso minn A New Better Life nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġid. Niltaqgħu.